għandu jsir dak kollu possibbli biex il-Greċja ma titħallix toħroġ miż-żona euro. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien jindirizza t-tieni konferenza annwali tas servizzi finanzjarji bejn l-Ewropa u l-Asja f'Hong Kong. Il-Prim Ministru qal li huwa fl-interess ta' ħadd li pajjiż jifforma parti minn din iż-żona jitlaq. Għaldaqstant għandu jkun hemm impenn ġenwin lejn riforma b'saħħitha. Sostna li ħafna tiserħu moħħhom li se jkun hemm soluzzjoni politika li tara li ż-żona euro tibqa' teżisti u timxi l quddiem. Hawn sostna li l-problema prinċipali hija li l-attitudnijiet politiċi jistgħu jinbidlu. Joseph Muscat jemmen li l-istati membri m'għandhomx iċedu dritt tagħhom għal politika fiskali. Żied li jekk l-Ewropa timxi lejn din id-direzzjoni, iċ-ċittadini Ewropej se jitbetu aktar mill-istituzzjoni. Tkellem dwar kif Malta bniet fama tajba fuq il-ġurisdizzjoni finanzjarja u l-gvern mhuwiex interessat biss li jġib numru kbir ta' negozji, imma aktar interessat li jattira negozji li jkunu adattati għal pajjiżna. Il-Prim Ministru Chairman tal-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji Joseph Bannister iddiskutew ma' regolatur tas servizzi finanzjarji ta' Hong Kong dwar il-possibilità ta' aktar kollaborazzjoni bejn iż-żewġ organizzazzjonijiet fuq livell regolatorju.